Minn aġenziji, dipartimenti u awtoritajiet li għaw taħt il-Ministeru tal-Ekonomija, id-ditta legali ta' Anne Fenech, President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, ħadet 446,000 euro oħra f'kuntratti, dan fi żmien l-aħħar żewġ gvernijiet nazzjonalisti. Minn dawn 26 biċċa xogħol ingħataw b'direct order bil-valur ikun ta' 405,000 euro. Dan ifisser li 90% tax-xogħol li marant il-kumpanija ta' Anne Fenech ingħata mingħajr sejħa għall-offerti. Ħafna mix-xogħol kien marbut mal-privatizzazzjoni ta' Tarzna u Yacht Marinas, fi żmien li responsabbli minn dawn is-setturi kien hemm Austin Gatt u Tonio Fenech, b'tal-aħħar għadu sal-lum Shadow Minister fil-grupp parlamentari ta' Simon Busuttil. Il-kważi €9 miljun minn entitajiet taħt dan il-Ministeru jingħaqdu ma' dawk li saru magħrufa nhar it-Tnejn, fejn Miller Malta biss id-ditta legali tal-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ħadet 150 direct order b'valur ta' €9 miljun ieħor. Biex minn żewġ ministeri d-ditta ta' Anne Fenech dabret ftit inqas minn €1 miljun, dan fi żmien il-gvern ta' Lawrence Gonzi li tiegħu Simon Busuttil kien delegat speċjali u viċi kap.